Kompla jinsema l-ġuri ta' Jurgen Fenek akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia u b'assoċjazzjoni biex jitwettaq ir-reat. Prosekuzzjoni komplet tressa iktar xieda u xiet it-tabib Adrian Vella li għal snin twal kien it-tabib tal-familja Fenek u li kien ukoll ħabib u tabib ta' Keith Schembri. Vella xiet li fil-jiem ta' qabel l-arrest ta' Jurgen Fenek fl-2019 l-akkużat kien għaddej minn stat mentali ħażin minħabba l-vizzju tal-kokaina. Qal li kien ilu jissakkar fid-dar tiegħu beda jibża u kellu depressjoni, għal li kien ilu jipprova jipperswadih jidħol għal programm ta' riabilitazzjoni għal snin twal. Ixut irrakkonta kif fil-15 ta' Novembru Fenek talbu jieħdu għawdex biex jisriħ. Qal li issuspetta li kien taħt l-effett tal-kokaina wara li waqfu l-uffiċċju tiegħu għax kien aġitat u li matul il-vjaġġ għamel diversi telefonati minn mobile provdut mit-tabib Vella. Waqt il-kontroeżami Vella konferma wkoll li seta' taħt doża żgħira ta' Ativan, mediċina li traqqat biex jikkalma. Fawdex skont Vella u Franco Fenek, Jorgen Fenek, ippruvaw isibulu avukat wara li qal li isem Jurgen Fenek beda jissemma brabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Xed li malli l-avukati kienu jisimaw ismu kienu jirrifjutaw li jieħdu il-kas. Dan wassal għal argumenti kbar bejn l-aħwa u qal li semma diskors dwar helikopters, ajruplani u rockets. Iddiskrivihom bħala fantaxjenza u fil-kontro eżami qal li l-idejat tlisnu minn ħuħ. Għalli fid-dar kien hemm ajjatu storbju bejn l-aħwa u qalulu jmur isaqqi. U mbagħad it-tabib għalli qabżitlu u telaq mir-residenza. Qal li kien hemm pjan li jerġgħu jiltaqgħu imma aktar tard sar jaf bl-arrest ta' Fenek mill-midja. Partijiet ċentrali mixxieda avukat fuq il-ġurnata tal-24 ta' Novembru tal-2019. Vella qal li Keith Schembri talbu jiġbor bejn 4 u 6 karti mir-residenza tiegħu fil-Mellieħa u jwassalhom lil Fenek. Xed li qatt ma ħares lejn il-kontenut tagħhom. Meta wasal qal li sab diversi uffiċjali tal-Pulizija barra ir-residenza ta' Fenek. Skont Vella Fenek ħataf il-karti beda jikteb fuq foli vojta u qal il-kliem ninżel jien jinżlu miegħi. Aktar tard xed ukoll dwar il-lejl meta l-Pulizija marru jarrestawh għalli qabel fetaħ il-bib ċempel il-Keith Schembri għal parir u qallu biex jiftħilhom. Qal li wara ttieħed id-depow fejn ġie interrogat. Fiżibilment emozzjonat qal li minn dak iż-żmien qed ibati minn PTSD u tilef parti kbira minn negozju tiegħu u saba diffiċli jiftaħ kontijiet bankari. Matul il-kontroeżami d-difiża konfrontat li xhud b'diversi stqarrijiet li kien taf fil-passat u enfasizzat inkonsistenzi fix-xhieda tiegħu. It-tabib wieġeb li f'diversi każijiet ma setax jiftakar id-dettalji preċiżament minħabba it-trawma li għadda minnha u għax il-każ seħħ snin ilu. Il-ġuri kompli jinstema' għada